Il-każ John Dalli għal darba oħra reġa' kien fuq l-aġenda tal-konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Kummissjoni Ewropea. Il-ħamis filgħodu kelli mal-Kummissjoni reġa' insista li dan il-każ huwa magħluq u li dan huwa kkonfermat mill-fatt li pajjiżna nnomina lil Tonio Borg biex jieħu post lil John Dalli. Sa dan it-tant tkellem ukoll Hans Swoboda, il-President tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Swoboda qal li s-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew qed jitolbu lill-Olaf u lill-Kummissjoni Ewropea biex juru l-passi kollha li ħadu fil-proċedura illi waslet għar-riżenja ta' John Dalli. Dwar din il-proċedura Swoboda qal li hemm dubji seri b'mod partikolari fuq l-irwoli li kellu d-Direttur Ġenerali tal-Olaf Giovanni Kessler u qal li dawn il-mistoqsijiet jistgħu jiġu ċċarati biss jekk l-Olaf tippubblika r-rapport tal-investigazzjoni tagħha illi skont il-ġurnal The Times issa jinsab għand il-Pulizija Maltija biex wara li raħ l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jiġi deċiż jekk hemmx lok ta' aktar proċeduri legali. Intant dwar din in-nomina ta' Tonio Borg Hans Swoboda qal li l-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi ma jridx ikollu xi rokko Buttiljoni ieħor u dan b'referenza għal fatt li Buttiljoni kellu jirtira n-nomina tiegħu għal kummissarju wara kummenti li kien għadda dwar il-gejs u dwar in-nisa. Swoboda qal li l-membri tal-grupp tiegħu ser jistaqsu għatta mistoqsijiet lil Borg wara d-dikjarazzjonijiet li dan għamel fuq id-drittijiet tal-persuni omosessuali. Swoboda qal li jrid ikun iċċarat li l-valuri ta' Tonio Borg jaqblu mal-valuri fundamentali Ewropej dwar il-libertajiet ċivili u mhux diskriminatorji.